L-aċċess ugwali għal riżorsi tas-saħħa l pajjiżi kollha madwar id-dinja, irrispettivament miċ-ċokun tagħhom, kien il-messaġġ prinċipali li wassal id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern waqt diversi laqgħat tas-saħħa organizzati minn Nazzjonijiet Magħquda bħala parti mill-Assembleja Ġenerali tal-istess Organizzazzjoni Internazzjonali fi New York. Quddiem il-Ministri tas-Saħħa u l-Ambaxxaturi tal-Istati Membri, id-Deputat Prim Ministru aċċenna dwar l-isfidi ta' pajjiżi żgħar bħal Malta fuq sma bħall-aċċess għal mediċini effettivi fejn uża din il-pjattaforma internazzjonali biex jaqsam soluzzjonijiet li jistgħu jelbu dawn l-isfidi. Il-Ministru Fern appella l-sistemi ġodda tax-xiri tal-mediċini u tqassim tagħhom madwar id-dinja, kemm dawk innovattivi u kif ukoll għal mediċini stabiliti li bħalissa pazjenti minn swieq żgħar jew ekonomikament mhux b'saħħithom isibuha diffiċli jaċċessaw. U tkellem dwar l-inizjattiva li qed jieħu pajjiżna fix-xena Ewropea fejn permezz ta' sistema ta' tabelli elettroniċi bil-lingwi kollha tal-Unjoni Ewropea l-isfida tal-lingwa tista' tkun solvuta darba l dejjem. Bħala Ministru tas-Saħħa Malti u anki fl-irwol ta' President tal-Assembleja Dinjija tas-Saħħa, Fern tkellem ukoll dwar l-impatt fuq is-sistemi tas-saħħa li jħallu warahom realtajiet bħal gwerer, it-tibdil fil-klima u żieda fir-resistenza għall-antimikrobji. Waqt iżjara tiegħu fi New York, id-Deputat Prim Ministru kien ukoll mistieden imexxi diversi laqgħat prominenti, fost oħrajn dwar l-investiment meħtieġ fis-sistemi tas-saħħa wara l-pandemija. Kellna tliet ta' laqgħat intensivi fuq il-qasam tas-saħħa fosthom fuq kif id-dinja għandha tkun preparata aħjar għal jekk jalla ma jkollix imma jekk ikollna pandemija oħra, ġifieri il-pandemija li għaddejna minnha tal-COVID, irridu nkunu onesti sabet id-dinja mhux preparata daqskemm kellha tkun. Importanti li dawn il-lezzjonijiet anke sal li qed naqra l-biża' tal-COVID ma ninsowhomx, anzi nibnu fuqhom biex meta jekk ikun hemm pandemija oħra nkunu aktar preparati. U dan fuq qasam mondjali, qasam internazzjonali. Naturalment il-pajjiżi kollha jkunu jridu jitlu jew ma jitlux b'mod volontarju f'dan qafas. Il-Ministru Chris Fern kellu wkoll sensiela tal-laqgħat bilaterali ma' diversi Ministri tas-Saħħa minn madwar id-dinja.